Matul dal-aħħar xahar li fih id-deputat nazzjonalista Franco De Bono nida l-blok tiegħu u għamel kritika qawwija ħafna fil-konfront ta' numru ta' ministri u kandidati ġodda tal-Partit Nazzjonalista. Fost l-oħrajn De Bono akkuża lil Ostingat li jobboli u li ħadd ma jistalih. Għal ukoll il-Ministru Tonio Fenech għandu jirringrazzja lil xortih illi nies qrib tiegħu għażlu li jġorru l-pisuma meta dan kellu jinġar minn ħadd ieħor. De Bono żvela wkoll li Claudio Grech, kandidat ġdid tal-Partit Nazzjonalista, kien instab ħatim il-qorti li falsifika karta tal-identità tal-Pulizija, iżda minkejja dan ftit wara kien impjegat bħala segretarju privat ta' Ostingat. Sallum ħadd ma wieġeb l-akkuż li qed jagħmel Franco De Bono, inkluż il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Fis-sigħat li għaddew għat-tieni darba fi 3 ijiem, One News ipprova jitlob ir-reazzjoni tal-Prim Ministru għad-dikjarazzjonijiet illi qed jagħmel Franco De Bono. Madankollu Lorenz Gonzi għal darb'oħra għażel li ma jweġibx il-mistoqsijiet ta' One News. Prim Ministru Franco De Bono għamel diversi allegazzjonijiet dwar deputati u membri tal-Parlament. F'attività nazzjonali. Nista' nkellmek wara? Nista' nkellmek wara? Il-Prim Ministru qed jażel li jibqa' siket minkejja li Franco De Bono għamilha ċara li mhux ser jibqa' jappoġġja lill-Gvern jekk Ostingat jibqa' fil-Kabinett, jekk ma joħsux il-kontijiet tad-dawl u ilma u jekk ma tkunx irtirata d-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista li huwa ma jitħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss.